L-indikaturi ta' tliet istituzzjonijiet ewlenin fid-dinja juru li matul 2018 Malta żammet postha fl-Indiċi dwar l-innovazzjoni u tinsab fis-26 post fil-klassifika globali fost 126 pajjiż. Il-klassifika turi li Malta hija fost 10 pajjiżi bl-ogħla rati ta' effiċjenza fil-qasam tal-innovazzjoni fid-dinja. Il-klassifika turi li Malta għandha livell ta' innovazzjoni aħjar mill-Italja, il-Portugal u Spanja. Fl-edizzjoni ta' din is-sena joħroġ ukoll li qatt ta' pajjiżi Ewropej fosthom Malta ikklassifikaw mal-ewwel 30 ekonomija bl-Iżvizzera, l-Olanda u l-Iżvezja jikklassifikaw fl-ewwel 3 postijiet. L-indiċi juru wkoll stħarriġ tal-Forum Ekonomiku Dinji li juri li l-istituzzjonijiet f'Malta kisbu punteġġ ta' kważi 75 minn 100 punt u ġew ikklassifikati fi 33 post. L-istħarriġ wara wkoll li l-istabilta politika u s-sigurtà f'Malta ġew ikklassifikati fil-11 post punteġġ ta' kważi 90% waqt li rule of law f'Malta kisbet punteġġ ta' iktar minn 73 punt. B'Malta tiġi klassifikata fi 28 post minn fost 126 pajjiż madwar id-dinja. Malta kisbet riżultati pożittivi wkoll fatt ta' indikaturi oħra fil-qasam tal-infrastruttura li ġiet ikklassifikata fis-sitt post il-kummerċ, l-oqsma tal-erf, it-teknoloġija u l-kreattività.